Ninsabu impenjati li nsaħħu relazzjonijiet diplomatiċi bejn Malta u ċ-Ċina bi gvern ġdid nazzjonalista lesti kompli jibni fuq il-ħidma li twettqet minn amministrazzjonijiet preċedenti illi jemnu fil-potenzjal ta' Malta sabiex isservi bħala pont bejn l-Ewropa u l-Asja. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li bħalissa jinsab fiċ-Ċina flimkien ma' Shadow Minister għall-Affarijiet Barranin Beppe Fnekadami u s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Galja. Jakkumpanjawhom hemm ukoll Anne-Marie Grech, il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista, u Netanyahu Attart, id-direttur tal-komunikazzjoni. Bernard Grech minnaħa tiegħu fakkar kif diversi Prim Ministri Maltin kellhom viżjoni fit-tul meta rnexxilhom jifhmu l-importanza taċ-Ċina bħala sieħeb importanti fuq livell globali. Fl-ewwel impenji tiegħu f'dan il-pajjiż, il-kap tal-Partit Nazzjonalista enfasizza kif fil-preżent jeħtieġ inkomplu nsaħħu r-rabtiet tajbin li jeżistu bejn iż-żewġ naħat u spjega kif hu jemmen bi sħiħ li hemm diversi oqsma fejn din ir-relazzjoni tista' tibqa' tikber fosthom fit-turiżmu, l-edukazzjoni, l-qasam marittimu u l-kultura. Intant, fit-tieni jum ta' żjara tiegħu, Bernard Grech qal li Malta għandha tesplora kooperazzjoni akbar maċ-Ċina fl-oqsma ta' l-AI u l-industrija high-tech. U fisser bħala impressjonanti r-rata maġla li biha ċ-Ċina qed tiżviluppa f'pajjiż illi jħaddem teknoloġija high-tech f'kull qasam. U f'Chongqing, l-akbar belt fiċ-Ċina, użar fabbrika tal-vetturi elettriċi li tuża l-aktar teknoloġija avvanzata fid-dinja.